L-abbozz li emenda l-liġijiet tal-kera mhux se ssewwi xejn is-sitwazzjoni li ħoloq il-Gvern stess. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq il-programm Magħkom fuq Net Television. Adrian Delija deskriva s-sitwazzjoni tal-kirjiet bħalissa bħala pjaga soċjali u għal darb'oħra il-Gvern għax ma pjanax fit-tul qed jabbi l-iżbalji tiegħu fuq il-privat. Aħna konna qed ngħidu il-Partit Nazzjonalista jemmen illi huwa dritt illi kollok saqaf fuq rasek, huwa dritt illi kollok dar, huwa dritt illi kollok il-post fejn tibda l-familja. Għax inkella jekk inti m'għandekx post fejn tibda il-familja x'għandek mill-ħajja. Jekk inti m'għandekx il-lok fejn inti ħatibda it-triq tiegħek lejn l-iżvilupp tiegħek bħala persuna u mbagħad il-kontribut tiegħek lis-soċjetà. U naħseb din hija xi ħaġa li rridu nħarsu lejha fil-qrib, irridu nistudjawha, rridu noħorġu biktar proposti anke minn tal-Partit Nazzjonalista għax verament nemmen li hija waħda mill-iktar topics importanti li rridu nitkellmu dwarhom fis-snin li ġejjin. Adrian Delija qal li minn barra l-proċess ta' riforma interna fit-3 snin li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun proposittiv aktar minn qatt qabel fuq oqsma li joqtu n-nies direttament bħal l-ambjent, it-trasport, is-saħħa, l-edukazzjoni u l-enerġija. Il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex iħejji il-viżjoni tiegħu għal pajjiż ħalli jkun jista' jippreżenta b'mod l-iktar ċar u limpidu. Il-kritika issir, dak li għandna nagħmlu bħala xogħol parlamentari fl-abbozzi ta' liġi isir, ma l-iktar ħaġa importanti hi x'kapaċi nofru l-Maltin u l-Awċin. X'inhu dak il-messaġġ li aħna nwaslulhom? X'in il-Malta illi ħanipproponulhom fis-setturi u l-oqsma kollha. Parti sostanzjali tal-programm kienet dedikata għal proċess ta' riforma li beda l-Partit Nazzjonalista u qal il-Partit Nazzjonalista mhux se jibqa' immobbli quddiem l-aħħar riżultati elettorali. Adrian Delija kompla li kienu li sejjaħ il-Kunsill Ġenerali tas-27 ta' Lulju sabiex ikun hemm diskussjoni miftuħa u tinstab it-triq il quddiem għall-Partit Nazzjonalista iktar maqut. Mhux se jibqa' ma jagħmel xejn, mhux se jibqa' għaddej b'xogħlu iva, imma mhux għaddej b'xogħlu qisu ma ġara xejn u allura ħatitnieda b'mod l-iktar wiesa, b'diskussjonijiet, b'idejat, b'inizjattivi kompletament illi rridu jagħtu bixra ġdida, isibu dak illi jaqadna fil-Partit Nazzjonalista, isibu dak illi jagħmilna l-Partit Nazzjonalista x'il-Partit Nazzjonalista ta' diversi drabi, mhux il-binja tad-dar ċentrali, mhux it-tmexxija, mhux il-kunsilera biss, imma dawk il-ħafna li qegħdin id-dar, dawk il-ħafna li votaw, dawk il-ħafna li segwew, ħadmu fil-modi u anke telqu lill-Partit Nazzjonalista, dawk ukoll jiffurmaw il-Partit Nazzjonalista. Dwar il-ħatra u rwol ta' Luis Gallia, Adrian Delija preċiża li x-xogħol ta' Luis Gallia beda immedjatament bil-ħidma u dawk ir-riformi li jistgħu jsiru fl-immedjat se jkunu implementati mal-ewwel. Qal ukoll il-ħidma ta' tmexxija fil-partit u fil-Parlament se tkompli. Il-kap tal-partit u wkoll il-kap tal-oppożizzjoni li trid tiskrutinja l-operat tal-Gvern. Is-Segretarju Ġenerali għandu rwol li jmexxi l-operat tal-partit. Minnaħa l-oħra rwol ta' Luis Gallia u li janalizza is-sistemi, l-istrutturi, l-operat u l-policies tal-partit u jipproponi it-tibdil.